fejn huma l-888 million li qed tajt ħadtu s-servizzi. Fejnhom? Fl-isptar il-ġdid ġenerali ta' Għawdex? Fl-isptar ta' St. Luke's illi għadu abbandonat? Fil-tibdil kollu li kellu jsir f'Kering Grek illi ikkundannat biċ-ċertifikat peritali? Fejnhom id-900 miljun? Din hija d-domanda prinċipali li tresqet waqt id-dibattitu li sar waqt l-episodju ta' din il-ġimgħa ta' Times Talk li fih parteċipaw ix-Shadow Minister Adrian Delija u l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard. Bil-Gvern jibqa' ma jġib ebda prova biex juri b'mod trasparenti fejn marru l-miljuni li ġew misruqa minn Vital's u Stewart. Għalfejn iġġilittu għal 487 jew 488 million. Għal xi ħaġa ġġilittu għalihom dik il-mistoqsija li qed jisaqsik fil-bidu. Intom temmu li kelkom tieħdu xi ħaġa ta' xi servizz xi ħaġa li nemnu. Issa inti meta tmur. Ġġilittu sinjali meta tkun qed tiddefendi l-pożizzjoni tiegħek. Fajjar numru x'tagħmel? Mhux ħatfajjar numri, sarraħ moħħu li ma fajjarna l-ebda numru. Matul id-dibattitu tat-Times il-Ministru baqa' jirrepeti l-propaganda tal-Gvern dwar l-400 miljun euro u pront Adrian Delija wieġbu li s-serqa fil-verità kienet akbar. Sib l-400 miljun euro serqa li qed. Dak id-dokumentazzjoni kollha għandek. M'għandekx 400 miljun euro serqa. Kienet iktar. Jonathan Attard jibqa' ma jweġibx kif se jġib lura dawn il-miljuni, anzi qed jinsisti li ma kien hemm ebda serqa. Għalkemm il-Ministru tal-Ġustizzja spiċċa kellu jammetti li d-difiża ta' pajjiżna f'dan l-arbitraġġ straħet fuq il-kawża li kien fetaħ Adrian Delija fil-qrati Maltin. Nistgħu naqblu allura il-Gvern ġustament tajjeb uża s-sentenza li ksibt jien fil-Qorti tal-Appell biex rebaħ kontra Malti morna u preżentajna id-difiża tagħna inkluż billi rikonoxxejna u ressaqna bħala difiża dak il Di l-ewwel darba li qed nisma' l-Gvern jirrikonoxxija. Adrian Delija sfida lill-Ministru biex jgħid xi provi resqu fl-arbitraġġ biex iġibu lura l-488 miljun. Ma tellax provi. Mark. Allora kif tara Ġifieri ma kienux qed jiġġieldu biex jirbu. Il-Gvern għamel claim ta' forensic. Ma tellax provi dwar dan u qed nistaqsi l-Ministru jgħidilna x'kienu l-provi. Iżda dawn il-provi baqgħu ma ħarġux mid-dibattitu kollu u Adrian Delija minn ħadd insista li l-Ministru tal-Ġustizzja qed jgħid ħmerijiet legali. Intant Jonathan Attard ġie affaċċjat ukoll bir-realtà li minn dan id-deal kien il-poplu li ħareġ tellief. X'Malta rebħet malek l-ikbar fitmi huwa l-Maltin fil-kuntest li kellek konċessjoni, l-konċessjoni ma rnexxitx. Bil-Ministru jistqar illi l-Gvern għamel biċċa xogħol tajba waqt l-arbitraġġ.